السايكلينغ هو شي حاجه ايزو بارتي مني موش دالت سي هو بارتي مني teacher apparti minn coach tal-atletika physical education teacher u naħdem mal-sports promotion unit jekk ma jkollokx coach individwali diffiċli biex tilħaq l-achievement nonfoq ħafna f'apparat u fit-training u bażikament f'nutrition Sissa Malta l-sport huwa pjuttost fuq il-parti tal-volontarju jew inkella parti ta' part-time. Żal qasam ħafna talent u xi kultant noħduh for granted imma jekk naqduh meta jkunu ta' età żgħira tfal jistgħu l quddiem daw it-tfal ikunu atleti prominenti f'pajjiżna. Forsi fil-futur jiżdiedu l-opportunitajiet biex nies bħal sportivi li għandhom għalqalbhom l-isport ikun jistgħu jagħmlu b'mod professjonali. L-sport scholarships naturalment qegħdin jingħataw mill-gvern bħala investiment għall-futur tal-qasam sportiv. Għax il-student u studenta għażlu li jkomplu jispeċjalizzaw f'dawn id-disċiplini varjati biex propju jtejbu kemm l-għarfin tagħhom relatat ma' l-isport kif ukoll l-isport lokali u l-pożizzjoni ta' Malta fil-kamp internazzjonali. Kien ilu ħafna jibberanġa moħħi li nixtieq nagħmel nixtieq inkompli l-istudju tiegħi. U kont qed nistenna biex nara sakemm insib dak il-kors li vera jinteressani. Ġiet l-opportunità li nsib coach barrani. Personal instructor fejn dan jara il-performance li jak jimmonitorjak u jkun jista' iwaslek għall-miri li tkun tixtieq tilħaq fl-isports. Nixtieq mill-ewwel ukoll nilqa' miegħi lill-Onorevoli Buontempone kif ukoll lill-direttur għat-talentu lill-ħajja fuq il-park biex nibdew flimkien inqasmu dawn il-boros ta' studju il-lejla. Ronald Zammit. Seru kunet jistudja u jispeċjalizza fil-Masters in Applied Sports and Exercise Science. Masters in Applied Sports and Exercise Psychology. Falzon Edward. Masters in Sports Marketing. Vito Alfieri, lejla jgħatmana u ħajkompli wkoll fil-qasam tal-Sports Coaching. Jiena żilt li nagħmel il-Level 4 li huwa speċifikat fuq training għal-ġudo. Dan qed isir ġo Cambridge University. L-istudju tiegħi huwa Physical Education and Sports Studies. Jien ħanamlu Newman University, Birmingham. Issa nħolqu policies u wkoll curriculum fejn it-tfal minn età żgħira jistgħu jipprogressaw u jilħqu l-għanijiet tagħhom. Il-kors se jsir l-Ingilterra mal-Università ta' St. Mary's li qiegħda barra minn Londra. Meta inti qed tibgħat dawn in-nies barra minn Malta, qed jagħmel ikel ħaġa importanti, networking, qiegħed isir jaf professuri u atleti oħrajn li qegħdin jittrenjaw qiegħed jiltaqa' ma' dawk li jistgħu jkunu l-atleti futuri ta' għadha. Ikun hemm iktar nies kwalifikati biex anki forsi l-ġenituri jkun hemm ċertu serħan tal-moħħ meta qed jibgħat it-tfal f'dat tip ta' sports. Ikun jafu li hemm nies kwalifikati li għandhom esperjenza kif għandhom jimxu ma' tfal. L-investiment fl-isport huwa l-investiment fis-soċjetà. Il-gvern huwa impenjat li jdaħħa l-kultura sportiva f'dan il-pajjiż. Jekk verament irridu ndaħlu kultura, irridu nies jistudjaw is-suġġett professjonalment. Irridu nies speċjalisti f'dan is-suġġett. Dawn l-istudenti se jġibu magħhom bagalja ta' erf, ta' knowledge. L-esperjenza li ħan igwadanja jiena nkun nista' nittrasmettiha il ħadd ieħor. Jiena membru ta' klabb li qed jiżdiedu ta' juniors fejn jiena dat tip ta' training nkun nista' ngħaddi l-informazzjoni lil ħadd ieħor. Jiena qed nara dan bħala investiment trement għall-futur tal-isports Malti u perswas li ftit ta' snin oħrajn nibdew induqu s-suċċess propju ta' dan l-investiment. Il-gvern ma jistax jinjora it-talbiet tal-istudenti u ta' dawk li diġà huma gradwati u jkomplu jridu jispeċjalizzaw qed jinvesti u se jkompli jinvesti
għal-ġid tal-atleta, għal-ġid tal-supportin, għal-ġid ta' kull wieħed waħda minna. Mantijaju li rrit nara soċjetà b'saħħitha. Ma tiegħi hija li nrawwem ħafna iktar nies isuqu r-rota ikun ikunu jafu x'benefiċċji għandha, nista' nassigurak li ħafna min-nies jużawha bħal dan għall-commuting.